Għaddejġ milu iċxol preparatorju fil-sit fej sejsir il-ċentru nazzjoni tal-motorsport fħalfar e kif kompla għaddej it-tindif taż-żona biex testaw il-servejs neċessari marbutin mal-proġett dan tħabbar f'konferenz tal-aħbarijiet fejn tqalli fl-aħħar xhur tneħħu kważi 25,000 tunnellata ta' skart tal-kostruzzjoni, xogħol li qed isir mid-diviżjoni għat-tindif u l-manutenzjoni. Hawnhekk ġie spjegat li l-ewwel faża x-xogħlijiet se tiffoka fuq trakka ta' drag racing b'numru ta' tibdiliet fil-faġtajiet u trakka nifisa. Dan se jwassal għal titjib infrastrutturali fuq trakka eżistenti biex din il-faġilità tkun iċċertifikata internazzjonalment. Dan ix-xogħol se jkun possibbli li trakka tospita attivitajiet ta' livell internazzjonali ta' drag racing. Il-President tal-Federazzjoni Maltija tal-Motorsport, dan kien Mikallef, sostna li dan qed juri l-Gvern qed jagħti l-appoġġ kollu lil dan il-proġett intqal kif dan it-tindif mhux l-ewwel pass għax sar diġà ħafna xogħol u se jkompli għaddej fi żmien li ġej. Il-Ministru responsabbli mill-isport, Clifton Grima, sostna li dan ix-xogħol li għaddej jikkonferma l-impenn tal-Gvern fil-proġett massiċċ. Sar ħafna xogħol minn wara l-Kwinti, saru diversi applikazzjonijiet ma' diversi entitajiet responsabbli u llum il-ġurnata b'mod viżibbli qed jidher il-progress. U allura huwa importanti li neqgħu naħdmu eight feet anke mal-Malta Motorsport Federation sabiex ikonna faċilitajiet li huma ċertifikati mill-FIA li hija l-aqda internazzjonali responsabbli mill-motorsport. Is-segretarju parlamentari għall-indafa pubblika Glenn Bedingfield qal li dan il-proġett kien imwiegħed minn dan il-gvern u se jsir minn dan il-gvern. Aħna gvern wieħed u flimkien nikkollaboraw biex nagħmlu proġetti għan-nies. Dan huwa proġett għan-nies, id-diviżjoni tagħna qiegħda hawnhekk tkun parti minn dan il-proġett, aħna gburini li parti minn dan il-proġett għaliex finalment se jkun qed jitlesta u jitgawda min-nies. Ġie sostnut kif dan il-proġett mhux se jħol ebda art li l barra miż-żona tal-iżvilupp. Imma se jsir fuq art li bħalissa diġà tintuża għal attività simili.